Bertram Portelli huwa wieħed mill-awturi żgħażagħ li f'dawn l-aħħar snin ħarġu xogħolhom fil-pubbliku. It-tim tagħna ltaqa' ma' Bertram sabiex jitgħallem aktar dwar l-istejjer li jirrakkontalna u dwar is-sena tal-kitba. Il-kotba narrattivi tiegħi huma primarjament imdawra madwar ħsieb psikosoċjali, ġifieri fil-kotba tiegħi jiena nipprova nidħol fil-psikoloġija tal-karattri differenti, però waqt li tkun għaddejja n-narrattiva. U apparti minn hekk jiena nieħu ħafna konsiderazzjoni l-ambjent soċjali kif qed jaffettwa l-individwu. Jiġifieri għandek pereżempju fil-romanz Il-Pols li baqa' jħabbat, għandek esperjenza tal-karattru prinċipali li għaddej minn esperjenza diffiċli u naraw kif qed jaffettwa is-soċjetà li jinsab fiha u kif anke s-soċjetà qed taffettwa lilu. Fl-istess waqt li għaddej bil-ħsibijiet tiegħu fuq id-diffikultajiet u dbatijiet li ltaqa' miegħu f'ħajtu. Gabriel, li wkoll kellu satejn free, beda riesaq bil-mod il-mod lejhom. Ma kellux konfidenza magħhom, iżda biskuża jew b'oħra xtaq li jibda jindies xi ftit mal-klikka ta' Clifford. U li kien imur tajjeb ma' ħafna nies u li kellu diversi ħbieb, ma setax jifhem għaliex dik il-klikka donna ma kellix grazzja miegħu. Rid jurihom għal darb'oħra li tal-biberija tiegħu. Ħabbat se jerġa' jibdielu u jdawwar it-triq, iżda għamel ftit kuraġġ lilu nnifsu u kompla riesa lejn il-bank fejn kienu qegħdin bil-qiegħda dawk l-erba' li dejjem kienu jkunu qishom aqoċċa. Ma resaqx viċin iż-żejjed. Sema lil Kimberly tfaqqa daħqa kbira u tlissen tajba din Cliff, flimkien mad-daħħ ta' tlieta l-oħra. Il-kitba bħal kull arti oħra teħtieġ il-prattika u mingħajr il-prattika l-awtur ma jistax ikompli jikber fit-teknika tiegħu. U waħed mill-modi l-aktar importanti huwa l-qari, m'hemmx awtur jekk mhuwiex qarrej. Importanti ħafna l-awtur ikun qarrej assidu. Apparti minn hekk bħal kull arti oħra hija importanti ħafna l-prattika. Ġifier importanti li l-awtur ikun min ikun jipprattika jekk jista' jkun kuljum ħalli dejjem ikun qiegħed jirfina aktar fuq il-kwalità tal-kitba tiegħu biex il-kitba tiegħu dejjem tkun aħjar. Wieħed mill-mezzi li nsib l-aktar utli għalija u li permezz tiegħu nħossni qed ningaġġa mal-qarrejja huwa permezz ta' dialogu ħaj. Dialogu li jkun meħud mill-ħajja ta' kuljum. Kemm fir-romanz Il-Pols li baqa' jħabbat, kif ukoll fil-ġabra ta' novelli L-aħħar Majnata, mod speċjali għandi ħafna dialogu li għaddej kontinwu tul in-narrattiva. Biex permezz ta' dialogu nemmen li l-qarrej jkun jista' anke jipoġġi lilu nnifsu viċin karattru jew karattri li qed nippreżenta, allura b'dak il-mod il-qarrej jħossu aktar ingaġġat f'dak li jkun għaddej fin-narrattiva. Gabriel malajr induna li Clifford kien għadu kemm qal xi storja taqsam. Resaq pass ieħor lejhom u ċarrat ftit ħalqu fit-tbissima. Xtaq li jkompli magħhom minkejja li ma kienx jaf biex kienu qegħdin jitqu. Kif l-erba' żgħażagħ raw lil Gabriel riesaq lejhom, għall-mument daru jħarsu lejh. Iżda ħsiebhom malajr reġa' lura l-farsa li kien qed jirrakkontalhom Clifford. Għalihom din kienet ħafna aktar interessanti minn dak li tfaċċa qudiemhom. Clifford kompla jirrakkonta u tlieta l-oħra komplew miegħu bħal qabel. Issa Gabriel ċarrat bissima akbar għax l-istorja beda jifhimha. Bħalissa qed naħdem fuq romanz li l-istess bħal l-istil li huwa preferut tiegħi stil psikosoċjali qiegħed huwa romanz li jidħol ftit f'realtà soċjali, realtà ta' relazzjonijiet, ta' ħbiberiji u anke kif persuni differenti fis-soċjetà jkun hemm min jgħin biex dawn ir-relazzjonijiet jirnexxu, ikun hemm min sfortunatament jagħmel l-almu tiegħu biex relazzjonijiet jisfaxxaw. Bħal kumplament tal-kitbiet tiegħi narrattivi, jiena qed nieħu sitwazzjoni reali li tiġri fis-soċjetà tagħna biex il-qarrej jkun jista' anke jħossu aktar viċin il-karattri u permezz tal-iżvilupp tal-karattri ikun jista' l-qarrej jifhem ftit aktar x'għaddej mill-moħħ tal-karattri differenti biex b'dak il-mod ikun jista' huwa wkoll iħoss tal-karattri u anke wkoll jara lilu nnifsu f'sitwazzjoni differenti għax l-aħħar mill-aħħar kif tkellimt nħobb nippreżenta sitwazzjonijiet u ambjenti li huma meħudin mir-realtà tagħna ta' kuljum. Id-Damma ta' De Soldanis, edizzjonarju enċiklopediku.
Xogħol li nbeda fis-seklu 18, iżda li kien biss ftit ta' snin ilu li mara l-istampar. It-tim tal-Sinna ltaqa' ma' Dr. Olvin Vella sabiex jiskopri aktar dwar dan id-dizzjonarju. Gianfrancesco Ġus de Soldanis kien Awċi mir-Rabat, kien raġel għaref, kellu biblioteka kbira u kien iħossu qed jgħix f'iżolament fi gżirtu u kien jinfex jibgħat itri lil korrispondenti internazzjonali, kien jikteb Palermo, Pariġi, Venezia, Ruma, Firenze. Kien iħobb lill-Artuelidu Għawdex u kiteb l-istorja tagħha. Fuq kollox kien iħobb il-lingwa u kiteb grammatika għal waħda tnejn, dizzjonarju kbir ħafna u wkoll ġabra tal-qwiel. Id-damma hija id-dizzjonarju tal-kliem Malti miġbur minn fommi nies għax il-Malti fi żmien de Soldanis ma kienx il-sem miktub. Id-damma hija dizzjonarju kbir, twil ħafna, maqsum f'4 volumi. Il-kelma damma tfisser ġabra u ġabar il-kliem għax kien jibża li ma' żmien il-Malti qed jintilef u kull kelma għad tmut. Allura rrid jiddokumenta kollox biex ma jintilef xejn. Qatt ma ġie ppubblikat għax kulħadd kien jaqta' qalbu li jidħol għal biċċa xogħol bħal di. L-ewwel volum fih 900 faċċata u daħlu għalija żewġ studenti tfajliet tad-Dipartiment tal-Malti, Rosabel Karabot u Joanne Trevisan, li ħabirku biex il-estuħ, it-traskrivew b'mod fidil ħafna, jiġifieri meta taqra xogħolhom tkun qed taqra dak li tabilħaq rid jikteb Ġus de Soldanis u pubblikajnieh bis-saħħa ta' tant ħbieb Awċin. Kienet opra li tatna sodisfazzjon naħdmu flimkien. Id-Dipartiment tal-Malti tal-Università ingħaqad mal-Biblioteka Nazzjonali, ma' Heritage Malta u mal-Ministeru ta' Għawdex u anki maċ-ċentru ta' riċerka tal-Università. U l-kol flimkien ħriġna dan il-kapolavur li kien ilu jistenna l-pubblikazzjoni 250 sena. Id-damma għalkemm hija dizzjonarju speċjali. Fin-nuqqas ta' gazzetti, id-damma għandha elementi li ssibhom fil-gazzetta. Pereżempju, x'kien qed jiġri dik il-ħabta, l-aħbarijiet li l-Kales daħal f'Għawdex fl-1757, meta qed jirrakkonta fuq ix-Xewkija u jgħid li parti minn ġnien ġarbet ħsarat kbar minħabba rriefnu. Jew nkella meta jitkellem fuq l-irdum u jgħidlek mat-tali irdum għatem fdal fuq il-blat ta' bastiment li tfarrak miegħu. De Soldanis kien jikteb ħafna tarif li normalment ma nsibuhx f'dizzjonarju. Il-kelma mnarja jgħidlek illi ħafna Maltin kienu jitilgħu lejlet l-Imnarja ir-Rabat u wara l-quddisa tal-Imdina jibqgħu sejrin il-buskett u hemmhekk jagħmlu l-piknik. U hemmhekk jisimgħu l-għana. U hemmhekk jilagħbu. U min irid jara dan kollu? Ikompli de Soldanis fid-damma. Jista' jara t-tila ta' Favre. U għax kien Awċi ikompli jżid. L-Imnarja niċċelebraw Għawdex ukoll. In-nadur hemm il-buskett u jagħmlu tlila ta' żwiemel u sebaħ u dalab. Id-damma ħadet 9 snin biex tiġi pubblikata għax wara x-xogħol ta' Joanne Trevisan u Rosabel Karabot fi traskrizzjoni, Rosabel bdiet tirrevidija u dan huwa xogħol illi jieħu ħafna żmien. Id-diffikultajiet konna ħallhom għall-aħħar u konna nitkissru magħhom. Kien hemm ukoll ħafna xogħol sakemm niġu għall-proċess tal-istampar. Imma ħadna piċir ħafna naħdmuha għax konna ħafna nies. Probabbli id-daqqu l-kant tal-għanijiet tal-milied bil-Sinna huma l-aqwa stedina għal ġabra u l-allegrija li jġib miegħu ix-xahar ta' Diċembru.
It-tim tagħna ltaqa' ma' Francesca Attard sabiex jitgħallem aktar dwar it-tradizzjoni tal-għanijiet tal-milied bil-Malti. Għanja essenzjalment poeżija, imma l-versi tagħha jkunu nkitbu speċifikament biex jitkantaw u allura jkollhom xeħta mużikali. Fi kliem ieħor jiġifieri nistgħu ngħidu li Għanja taqgħad flimkien il-poeżija u l-mużika biex ħafna drabi toħloq sentimenti ta' ħlewwa, ta' ġentilezza, ta' armonija f'min ikanthom u f'min jismagħhom. Fil-teżi tiegħi jinaqbad ġabra ta' għanijiet tal-milied illi jitkantaw fil-kuntest Malti. Issa dawn l-għanijiet ma jfissirx li kienu kollha kemm huma Maltin, biċċa minnhom isselifnihom mill-lingwi barranin u adattajnihom għalina. Pereżempju, għandna Olil ta' Skiet li ħadnija minn Oh Holy Night, jew Ninġabru Insara ħadnija minn Oh Come All Ye Faithful, jew pereżempju Fuq Tibend f'Maxtura ħadnija minn Away in a Manger. Imma dawn tant daħlu fil-kultura Maltija, tant indraw integraw sew magħha, illi llum inqisuhom daqs li kieku kienu minn dejjem ħolqien lokali u allura inkludejthom fit-teżi tiegħi. Imbagħad wara dan il-proċess ta' ġbir ta' għanijiet minn diversi kodba u fuljetti madwar Malta u Għawdex, provajt nuri kif il-kontest realistiku tal-milied u it-tekniki letterarji tal-għanijiet jimxu jitfid biex jikkonsolidaw tagħlim reliġjuż b'mod effettiv u li jagħti pjaċir. L-għanijiet tal-milied illum inqisuhom bħala parti minn tradizzjoni reliġjuża, però fil-verità il-kant tal-għanijiet beda minn kultura pagana li kienet tiċċelebra x-xemx. Ma' żmien imbagħad din it-tradizzjoni bdiet dieħla f'diversi istituzzjonijiet reliġjużi. Imma minħabba li l-kant fil-Knisja dak iż-żmien kien isir bil-Grek jew bil-Latin, il-poplu donnu xorta ma kienx jieħu gost bihom, għaliex ovvjament ma kienx jifhimhom, kienu jifhmuhom biss dawk il-ftit nies intellettwali. Meta mbagħad dawn għaddew f'din in-nies komuni, qegħdin ngħidu fis-sekli 18 u 19, l-għanijiet bdew jinftehmu bħala fenomenu ta' divertiment u bdew jiksbu l-popolarità tagħhom. Hawnhekk nistgħu ngħidu li jinbena moviment miftuħ fejn il-poplu kollu seta' jipparteċipa mhux klassi soċjali waħda biss. F'din il-ħidma ta' inklużjoni ħansejħula hekk, l-iktar ħaġa importanti kienet illi l-għanijiet jitkantaw bl-ilsien nattiv. L-ewwel nett ħalli l-komunità kollha tkun tista' tieħu sehem fil-kant u t-tieni ħalli tifhem dak li tkun qiegħda tgħid. Ħafna pajjiżi bdew josservaw għanijiet barranin u jaqilbuhom għall-ilsien matern tagħhom. Jiġifieri din mhux aħna biss għamilniha li sellifna għanijiet barranin, però fil-każ tagħna aktarx illi ħafna mill-għanijiet ħadnihom mill-Ingliż. Naturalment minħabba konnessjonijiet storiċi u kulturali illi stabbilixxejna fil-perjodu kolonjali. L-għanijiet tal-milied naturalment ma nkitbu għall-ebda skop letterarju, inkitbu biex jagħtu gost, biex ifakru twemmin reliġjuż, biex iqimu, biex ifaħru, però ma jfissirx li m'għandhom l-ebda valur letterarju, anzi taħt il-forma sempliċi tagħhom jaħbu ħafna tekniki illi forsi l-poplu li jkun qed ikanthom ma jindunax bihom, imma xorta waħda jkun qed jiffamiljarizza ruħu magħhom. Ħafna drabi naraw illi fl-għanijiet tal-milied ir-ritmu, ir-rima, il-qis tal-versi, l-aċċenti ikunu regolari biex jiffaċilitaw is-smieħ u l-memorja. Nistgħu ngħidu li ħafna għanijiet, mhux kollha ma parti kbira minnhom, jużaw il-vers ottonarju li huwa il-vers tradizzjonali tal-għana popolari. Huwa meqjus bħala l-vers viċin tal-lingwa mitkellma u għalhekk ovvjament jinħass l-iktar naturali. Bħala rima, l-iktar rima li tispikka hija rima mqabża, ABCB, fejn it-tieni vers jaqbel mar-raba' vers. Eżempju, ninnila tibkix iżjed, ninni ġesu bambin, ħalli ħalina l-biki għax aħna midinbin. Għandek it-tieni vers dejjem qiegħed jaqbel mar-raba' vers. L-onomatopeja għandek Għanja fuq il-niepen u qed tisma' ding dong. L-allitterazzjoni, id-dawl f'daqqa id-da u ħafna iktar. Jiġifieri tkun ħasra jekk l-għanijiet ma nagħtuhomx l-importanza li tixirqilhom fil-letteratura Maltija, għaliex dan il-wirt orali huwa l-bażi tal-letteratura kolta u miktuba kif nafuha llum. Fir-rokna li jmiss, se nagħtu ħarsa lill-inizjattiva Aqra Miegħi, programm tal-litterizmu għas-snin bikrin li jittella grazzi lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu għal tfal ta' 3 snin jew inqas.
Il-qari huwa importanti mhux għall-iskola biss, imma tul ħajjitna kollha. Ħabba l-arfin biex inġeddu l-lingwa Maltija għax inkella ħanitilfuha l-lingwa Maltija, għalkemm jien għandi ħajja impenjata, jiena xorta nsib ftit ħin biex naqra ktieb lit-tfal tiegħi biex inrawwem l-imħabba għall-qari u għall-ktieb ukoll. Waslet il-festa tar-raħal u l-bejjeħ tal-bżieżaq rabat bżigarelli ħafna bżieżaq ikkuluriti, ħomor, ħodor, sofor, oranġjo, vjola, kull kulur. Madwar il-bżieżaq kien hemm ħafna nies, tfal, storbju, għajjat u daq tal-banda. Jien jisimni Kelly Xiberras, għandi 9 snin u nħobb naqra ħafna kodba bil-Malti. Ommi kienet tagħmel l-istejjer għal tfal żgħar fil-programm Maqra miegħi. Meta bdiet il-pandemija, jiena rid nagħmel bħal ommi u bdejt naqra l-kodba għat-tfal iż-żgħar. Bdejt naqra storja kuljum għal paġna ta' Facebook Aqra miegħi. Tant nieħu gost nagħmilhom li issa li bdiet l-iskola xorta li nagħmilhom. Il-bżieżaq kellhom kurżità biex jaraw x'inhi festa. Il-bużżieqa l-ħamra bdiet tiġġebbet il fuq biex tipprova tara l-festa. Il-bużżieqa l-ħadra għamlet bħala u bdiet tiġġebbet il fuq hi wkoll. Il-bużżieqa s-safra għamlet bħalhom u bdiet tiġġebbet u tiġġebbet il-fuq u l-fuq. Bdiet tiġbed u tiġbed iż-żigarella li kienet marbuta magħha. Imma l-xejn ma bdiet tara xejn. F'daqqa waħda ġiet buffura riħ u l-bużżieqa s-safra inħallet minn mal-gabbana. Bdiet tura l-fuq, il-fuq, il-fuq, il-fuq. U t-tir, it-tir, it-tir u t-tir. Bdiet tisfem ma' żiffa ħelwa li ġibditha. Jien ta' eta żgħira kont immur ma' ommi l-aqra miegħi u barra minn hekk ommi u missieri kuljum jaqraw l-istorja. Tant inħobb l-istejjer li jiena qed naqra l-oħti żgħira li għandha 3 snin. F'daqqa waħda bdiet nieżla xita ta' karti kuluriti fuq ras il-bużżieqa s-safra u bdiet tħosshom jimbuttaw għal isfel. Ippruvat ittir il fuq, imma f'dak il-ħin tifla twila u żvelta qabżet qabża l fuq u granfat maż-żigarella li magħha kienet marbuta il-bużżieqa. It-tifla ħatfet il-bużżieqa fida u bdiet tafas u tafas. Se nisplodi, se ninfaqa! Daqt nagħmel ċlum plaq plum. Illum il-ġurnata, ħafna mill-poeżiji li niltaqgħu magħhom fuq ir-radju jew l-internet ikunu mlibsa n-noti mużikali tal-kompożituri u prodotti bħala kanzunetti. F'din ir-rokna nlaqgħukom ma' Paul Ellul u nistaqsuh dwar is-sena tal-kitba tal-lirika. Illi nikteb mill-1991 fil-fatt il-ġabra tiegħi tinsab miġbura fl-ktieb fejn staħbejtli li kont inedejt fl-2016 b'żewġ diski kompatti wkoll miegħu. U allura wieħed jista' jara anke f'dal-ktieb kollaborazzjoni sħiħa ma' diversi kantanti, kompożituri u wkoll inġiniera fi studios fejn irrekordjajna l-kanzunetti. Il-kollaborazzjoni minn dejjem jiena ngħid mhux biss ħolqot ħbiberiji ġodda, imma wkoll nislet fija esperjenzi ġodda li kieku ma kienitx għall-kitba tal-kliem tal-lirika li nagħmel għall-kanzunetti kieku dil-ħbiberija li jiena ħloqt ma' diversi kantanti
kompożituri u inġiniera, Edith Biberija llum nista' nikkonferma sostnija il-gost tiegħi li mmur anka meta nkun nista' nattendi fi studios u anka nkun preżenti għal-recording tal-kanzunetti. Meta nikteb jiena l-ewwel ħaġa li tiġini f'moħħi huwa s-suġġett. Jivi ma l-ispirazzjoni tal-kitba hemm ukoll marbut is-suġġett. Issa is-suġġett ivarja, għandek suġġetti fuq l-ambjent, għandek suġġetti fuq il-problemi eżistenzjali li aħna ngħixu kuljum, għandek diffikultajiet oħra li niltaqgħu magħhom fil-ħajja ta' kuljum. Għandek ukoll lirika li tmiss il-qalb, lirika li titkellem fuq il-ferħ, fuq l-emozzjonijiet. Imma allura għalhekk nippreferi nikteb il-kliem qabel, għax bil-mużika lesta jiena naħseb li nkun marbut iktar fl-għażla tal-kliem u anka fis-suġġett. Il-mużika twasslek biex tażel suġġett li triti. Meta jiena nippreferi li s-suġġett joħroġ skont anka l-burdata tiegħi ta' dak il-ħin li qed nikteb. Kien hemm mumenti fejn il-mużika ġiet qabel, imma f'każijiet rari ħafna. Dan għaliex il-kompożitur ikollu l-mużika lesta, tkun toġbu ħafna u jkun irid li jiena nagħmillu l-lirika għaliha. Imma kieku kelli nagħżel il-kliem joħroġ aktar b'mod ħieles minn għandi minn ġo qalbi mingħajr ma jkolli l-mużika li torbotni. Jiena mħabba li s-suġġett l-aktar li joħroġ minni bħala suġġett tal-kanzunetti huma suġġetti li huma riżultat ta' emozzjoni profonda bħal mewt, bħal batija, bħal mart, bħal uġieħ li wieħed jiltaqa' miegħu fil-ħajja ta' kuljum kemm uġieħ intellettwali, psikoloġiku, emottiv, fiżiku. Allura il-qarajja tiegħi jħossuhom marbutin ħafna mal-lirika tiegħi minħabba li dak li tħossu huma tinħossu jien. U allura huma jaraw persuna li fija jistgħu jaraw anke xi forma ta' tisfija. Dal-awtur qed ibati, jiena wkoll qed imbati, it-tnejn qed imbatu. Allura l-lirika tagħmel kuraġġ il dak li jkun meta jaqra, mhux se nsolvi xejn, mhux se nfejjaq lill-ebda persuna mill-martu mill-uġieħ li għandha. Imma dik li aħna insejħula katarsi fil-filosofija, it-tisfija li inti tissaffa ftit mid-batija tiegħek għax qed tara l-ħaddieħor qed ibati bħalek u miegħek. Darba minnhom niftakar meta kont irbaħt fejn staħbejtli il-Festival tal-Kanzunet ta' Indipendenza kien fl-2001. L-ewwel kumment li smajt backstage kien fuq il-mewt rebħet għax fejn staħbejtli fuq mewt ta' tifel. U dak il-komment huwa rari ħafna nisimgħu. Jista' jkun anka kumment li dak il-ħin forsi qalu xi ħadd nafax ma rebaħx pereżempju, allura sab fis-suġġett fuq il-mewt sab suġġett jistona. Imma jekk il-lirika ma tkunx qed tmiss il-qalb tal-bniedem u l-uġijat tiegħu ta' kuljum, inħoss li l-lirika tkun vojta ħafna. Mhux nażel nikteb bil-Malti, naħseb naturali nikteb bil-Malti. Jiġifieri la darba l-lingwa iwritta mingħand il-ġenituri tiegħi. La darba l-lingwa tinsab fir-ruħ tiegħi sa minn dejjem. Allura dak li naturali joħroġ aktar b'saħħtu. Ma jfissirx b'lingwi oħrajn, speċjalment bl-Ingliż, la darba tkun taf tħaddem il-lingwa, allura ma tiktibx b'lingwi oħrajn, speċjalment bl-Ingliż. Imma l-ewwel preferenza, laqas insejħilha preferenza kważi, għaliex dak li naturali għalija ma jidħolx għażla bejn lingwa oħra, imma il-Malti jirbaħ fuq kollox għax hija l-lingwa tiegħi. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.